Il-Kap Nazzjonalista Alex Borċi konferma li fil-jiem li ġejjin għandu laqgħa importanti mal-eks deputat nazzjonalista u l-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi. Kien Borċi nnifsu li konferma din il-laqgħa waqt attività politika fil-Mosta fejn irreaġixxa għal dak li kien żvera l-Prim Ministru Roberta Bela fil-Parlament. Ħadd ma ħajmexxini min imnieħri u dak il-persuna illi semma il-Prim Ministru ħaniltaqa' dal-waqt miegħu. Din l-aħħar dikjarazzjoni minn Borċ tkompli ma' dak li qalet il-Gazzetta Indipendenti llum meta f'artiklu svelat li dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef Borċ għażel li jikkonsulta mal-avukat tal-Aqda Repubblika iżda mhux mal-grupp parlamentari tiegħu stess. Bekk issa huwa sigriet magħruf li Azzopardi kien dak li għamel pressjoni fuq Borċ biex il-Partit Nazzjonalista jivvota kontra nomina tal-Gvern li l-imħallef Consuelo Xerri Herrera tokkupa din il-kariga importanti. Matul l-attività ma naqsux ukoll l-attakki b'mod partikolari lejn One News, Borċ u l-kelliem tal-Ġustizzja Joe Giglio ripetutament jiddeskrivu l-kritika kollha bħala spin. Kemm provaw jispinjaw illi jiena rrid tinqajjem diskussjoni. Is-Super One ħarġu spin oħra minn dak illi kont qed ngħid jiena u kwotawni sew imma mhux tispinjaw jew taqtaw kif jaqbel u mhux dan. Rridu jispinjaw u rridu jgerfxu l-imħuħ. Tara madwarek l-spin min-naħa tal-mezzi illi għandhom il-Partit Laburista. Spin bla sens. Spin li kompli konvinċik. Dal-atteġġament ikompli ma' dak fl-intervista li Borċ kellu ma' Joe Mallia fejn ukoll kienet isostni li kull ma jingħad fil-konfronti tiegħu huwa spin. Eżempju ieħor ta' fejn il-Kap Nazzjonalista qal li d-diskors tiegħu kien fil-mira ta' spin kien rigward il-weda tiegħu tal-Parent to Tax Bracket. Weda li jinqas ambizzjuża mit-traħħis fit-taxxa li daħħal Gvern Laburista fil-baġġit tal din is-sena għaliex bli qed jipproponi Borċ igawdu biss ġenituri b'żewġ titfal. Is-Super One ħarġu spin oħra minn dak illi kont qed ngħid jiena fejn qalu li b'xi mod jien irrid inneħħi it-tax brackets illi għamel il-Gvern Laburista fil-baġġit tal din is-sena. Mela ħankun ċar. U kwotawni sew imma mhux tispinjaw jew taqtaw kif jaqbel u mhux dan. Iżda minkejja li qal li jiġi spinjat il-ġimma ta' qabel Borċ sostna li kieku daħlet il-weda tiegħu tal-Parent 2 kien ikun ħafna aħjar. Diġà ħriġna proposti li kieku l-Gvern implementhom kienu jkunu ħafna aħjar minn din. Ħriġna proposta tal-Parent 2 tax bracket fejn b'din it-tax bracket ġdida kieku l-Gvern implementa il-koppji Maltin u Awċin kien ikollhom 8500 fil-but fuq it-tieni wilt. Iżda l-verità hija li l-weda ta' Borċ tħalli ma' 30,000 familja mingħajr traħis fit-taxxa għaliex għandhom wilt wieħed. Borċ qal ukoll li jekk ikunu Prim Ministru jagħmel Labour Market Study u jippubblikah minkejja li dan diġà ilu jsir snin. Jiena wegħdkom li fl-ewwel mit-tjum tiegħi bħala Prim Ministru nagħmlu l-Labour Market Study. Bekk Borċ kompla jsostni dak li kien fuq fhom ħafna wara l-intervista illi kellu ma' Joe Mallia illi bih Prim Ministru Gvern Nazzjonalista ikun wieħed biss tal-bordijiet, studji u master plans. Ħafna mill-affarijiet li s'issa tkellimna u anke f'mistoqsijiet l John kollha bordijiet, studji, eċetera. Ġifieri nistgħu naraw li l-ewwel sentej ta' Partit Nazzjonalista ħajkunu studji, bordijiet. Ma tħollok sentejn din.